Aktar nifs li Ħaż-Żabbar permezz tal-proġett tal-gnien tal-foss li se jwassal biex titnaddaf din iż-żona ma' siċċa 44 ton art. Wara dan il-proċess ta' tindif din l-art mitluqa se tinbidel f'park għall-familja b'passaġġi u siti aċċessibbli għal picnics. U dan se jsir b'investiment ta' €1,500,000 mid-dipartiment tal-Parks tal-Gvern. Ħabbru dan il-Ministri Dalli u José Herrera f'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt wara nofsinhar. Dan proġett jingħaqad ma' diversi oħra fin-naħa t'isfel ta' Malta li l-għanewlieni tagħhom huma li jagħtu ambjent iktar nadif kif spjegat il-Ministru Dalli. Fil-fatt waqqaf il-Kunsill għal naħa t'isfel ta' Malta illi jaqa' taħt il-Ministeru tiegħi. Din hija talba li l-hom jagħmlu iż-Żabbarin għal ħafna u ħafna snin illi l-ġnien tal-foss isir ġnien, isir park fejn jistgħu iqattaw il-ħin ħieles tagħhom kemm l-anzjani, it-tfal għal picnics, għall sportivi, għal jogging. U issa din il-ħolma jew din it-talba ħanejtek sa ssir realtà. Hija ħolqa oħra fil-katina ta' xogħlijiet li qegħdin nagħmlu fin-naħa t'isfel ta' Malta biex ikun hawn pulmun. Għaldaqstant issa se jibdew ix-xogħlijiet ta' riabilitazzjoni b'xogħlijiet fil-ħitan tas-sejjieħ jinqalgħu siġar mhux indiġeni jitwaħħlu dwal mal-foss kollu filwaqt li jkunu installati f'faċilitajiet ġodda akkumpanjati minn kafeterija. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li dan il-post mhux biss se jservi lir-residenti tal-Inħawi iżda se jkun qed jattira iktar turisti lejn din in-naħa ta' Malta.